ħadd muser jagħmel l-IVF għall-gost. Dan huwa kliem il-professur Ronald Blandin, xjentist u konsulent fuq il-bioteknoloġija li mal-Gazzetta t-Torċa saħaq li l-friżar tal-embrijuni hija teknoloġija bżonnjuża u tnaqqas b'mod konsiderevoli d-batija u l-ispejjeż relatati tal-proċeduri tal-IVF. Fl-istess waqt jisħaq li s-suċċess marbut mar-rata ta' tqala ikun l-ogħla. Il-professur Blandin jinsisti li l-argument li qed jiġu sagrifikati embrijuni qed wlid tat-tarbija waħda hija kompletament idea falsa u mhux minnha. L-għotja tal-embrijuni friżati bħala donazzjoni lill-koppji oħra mhumiex jitqiesu bħala xkiela t-teknoloġija riproduttiva, stqar il-professur, iżda bħala kuxjenza s-soċjetà biex iżżomm lanijiet tat-teknoloġija onesta u moralment korretta. Il-professur Blandin saħaq ukoll fuq il-ħtieġa li tkun investigata il-kawża li qed wassal għall-infertilità. Tkellem ukoll dwar il-proċedura fejn l-embrijuni jiġu analizzati għal ċertu mark ġenetiku li saħaq li għandha tidħol fis-seħħ bħal numru ta' pajjiżi oħra madwar id-dinja. Meta ġie mistoqsi fuq l-irwol tal-Knisja f'dan ir-rigward, stqar l-istituzzjonijiet għandhom jagħmlu dikjarazzjonijiet b'attenzjoni kbira u mhux mingħajr ma jkunu jafu l-fatti attwali.